Imħabba bil-qalb kollha. Hija din it-tema tal-Maratona ta' Caritas Malta li se tkun qed tiġi organizzata s-Sibt 13 ta' Novembru, maratona li se tkun qed tixxandar fuq l-istazzjonijiet kollha lokali inkluż Net Television. Din is-sena Caritas Malta tiċċelebra 53 sena mitwaqqif tagħha fejn matul dawn is-snin kollha dejjem rad biex twassal u tindirizza l-ħtiġijiet tas-soċjetà, ħidma favur ġustizzja soċjali sabiex il-faqar ikun eradikat u l-emarġinati jkunu mejjuna b'kull mod possibbli. Ambilan li l-viżjoni ta' Monsinjur Viktor Grek tkompli tissaħħa permezz ta' volontieri u professjonisti fil-qasam u ħidma illi tiffoka b'mod speċjali fuq ir-riabilitazzjoni terapeutika mill-abbuż ta' droga, ħidma illi tagħha Caritas Malta hija pjuniera. Mistiedna fuq il-programm Net AM l-uffiċjal ta' Caritas Malta Marika Kassar kelmet ukoll dwar il-fatt illi l-ħidma tifrex ukoll fuq l-għajnuna li tingħata lil persuni vulnerabbli kemm mill-lat fiżiku kif ukoll psikoloġiku, kif Caritas temmem b'mod sħiħ li kull persuna għandha jkollha id-dinjità li tixraqilha. Li flimkien qegħdin hemmhekk biex nagħtu dik lid tal-ħbiberija kultant bniedem kull ma jrid lil min jisimgħu kemm huwa ta' soljef li xi ħadd jisimgħak. Għandna stejjer ta' tawġieħ ta' qalb meta anke bniedem jgħidlek jien waħdi ċempilt il-Caritas għandi lili nnifsu l-kelb, il-kelb dal-waqt imut li għax ukoll xjaħ u ninsab waħdi. Imma mill-Caritas nista' nċemplilhom u jisimgħuni u mmur u nitkellem magħhom. Il-ħidma sfiqa ta' din l-organizzazzjoni jiġduha diversi persuni li benefikaw mis-servizzi ta' Caritas Malta illi kollha huma mingħajr ħlas. Servizzi illi taw da kollu meħtieġ sabiex dawk li fittxew l-għajnuna sabu ħajjar. Caritas tatni ħajti lura għax kont spiċċajt. Kont spiċċajt fil-vera sens tal-kelma. Kont qed ngħix fi triq. Ma kellix niekol. Missieri kien marit, wasal nista' ngħid lejn l-aħħar. Il-Caritas it-tieni familja tiegħi. Francesco Catania, Net News.